Waqt li kien qed jindirizza lil Partitari Nazzjonalisti, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija irrefera għal vot din il-ġimgħa fil-Parlament meta d-9 deputati nazzjonalisti ma appoġġjewx mozzjoni li ressaq il-partit tagħhom stess. Mozzjoni li permezz tagħha Delija li tiċaħħad mit sialif lil ġenituri li jagħmlu it-trattament tal-IVF barra il-pajjiż. Quddiem il-Partitari Nazzjonalisti Delija infex jattakka lid-deputati Simon Busuttil, Mari De Marco, Chris Sajt, Karl Guder, Therese Comodini Kakija u Karol Aquilina. Deputati li apparti li huma kontra it-tmexxija ta' Delija iddikjaraw li rridu jivvotaw kontra l-mozzjoni minħabba li Delija ma tomx vot. Adrian Delija jgħid lil dawn id-deputati li jridu jerfgħu il-konsegwenza tad-deċiżjoni tagħhom. U kulħadd irid jagħmel id-deċiżjoni tiegħu. U kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà tal-konsekwenza tad-deċiżjoni tiegħu. Iżda biex jipprova jikkalma l-gwerra interna, Delija iddefenda dak li qegħdin jagħmlu l-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti. Mhux il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista qed iħammġu isem Malta. Bil-qasma fil-Partit Nazzjonalista komplet toħroġ fid-der fid-diskors tas-Segretarju Ġenerali u d-Deputat Clyde Puli. Puli irrikonoxxa il-ħidma tas-Segretarji Ġenerali Nazzjonalisti preċedenti, imma naqas milli jsemmi lil Chris Sajt u Rosette Take. Bħal Luis Gallia, bħal Lorenz Gonzi, bħal Austin Gatt se nkun qed nokkupa il-kariga ta' Segretarju Ġenerali u deputat jew kandidat fl-istess ħin. L-attività politika tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd saret fil-każin ta' Ħal-Qormi, f'wieħed mill-każini li se jbieħ Delija biex ikampa finanzjarjament. Bi Clyde Puli jikkonferma ħsieb tal-Partit Nazzjonalista li jbieħ il-każini għaskontu m'għandhomx potenzjal. Fejn għandna ftehim li diġà marbutin irridu nonoraw dak il-ftehim. Imma li hu żgur illi kull każin għandu potenzjal akbar minn kif qed jintuża llum. Intant Adrian Delija kompla bl-istil negattiv u fil-waqt li kritika l-ħidma tal-gvern f'diversi setturi għalli fi żmien l-arriva ma kienx hawn problemi fis-settur tat-trasport pubbliku u li jitgergir tan-nies kien kollu organizzat. Fejn fi żmien Gvern Nazzjonalista kont rajt xi ċifri kemm nies iċemplu biex igergru fuq tal-linja, fuq l-arriva, fuq il-Ministru, fuq l-uffiċjali, fuq kulħadd. Kuljum, mijiet, organizzati. Intant fis-stqarrija il-Partit Laburista qal li l-Kap Nazzjonalista għal darb'oħra ikkonferma kif is-suppost mod ġdid tiegħu u li jbaxxi rasu għal ta' qablu biex jipprova jikkalma l-inkwiet intern. U ċar li t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed tuża din l-attitudni negattiva tal-passat biex tipprova ġib xi paċi fil-gwerra interna bejn in-nies Delija u n-nies ta' Busuttil. Il-Partit Laburista innota li Delija spiċċa kellu jirreferi għal vot ta' din il-ġimgħa fil-Parlament fejn 9 deputati tal-Oppożizzjoni ma appoġġjawx mozzjoni tiegħu stess. L-unika għażla fl-interess tiegħu u iktar minn hekk tal-pajjiż hi li Delija jieħu kontroll tal-Oppożizzjoni biex Malta fl-aħħar ikollha oppożizzjoni serja u kredibbli, temm jgħid il-Partit Laburista.